Il-mistieden tal-programm profili għal-lejla huwa Entnija Bella Mediċi, espert forensiku li ħadem fatt ta' każijiet ta' delitti kbar li kienu jinkludu fost l-oħrajn l-omiċidji ta' Kerin Grek u ta' Raymond Caruana. Fl-intervista li saret fir-residenza tiegħu, Bella Mediċi stqar illi x-xjenza llum tant kemm imxiet illi li kieku l-każ ta' Kerin Grek kellu jerġa' jinfetaħ żgur se ssib aktar informazzjoni. Kellu kieku li nerġa' nadduh ta' Kerin Grek probabbilment issib iżjed informazzjoni. Pereżempju, it-tipa tal-envelope li ndbatet, il-fingerprints fuq l-envelope, il-DNA nowadays, għax il-DNA tinsix in Professor Jeffries sab l-użu tal-DNA fil-forensika fil-1985, l-ewwel darba, jiġifieri Kerin Grek inqatlet fil-1979. Dwar l-assassinju ta' Raymond Caruana, Bella Mediċi fl-intervista qal li avolja kien sab traċċi ta' sparar fuq tliet persuni, il-pulizija xorta waħda ma ħadtx il-passi neċessarji. Avolja sibt gunshot residues fuq tliet persuni, il-pulizija u l-qorti ma komplewx ires u għom għal qtil ta' Raymond Caruana. Profili il-lejla fit-8:30 ta' filgħaxija fuq Net Television bi produzzjoni u prezentazzjoni ta' James Aronellul.